Meta jitilqu l-vetturi tal-emerġenza u jispiċċa l-kajos tibda realtà oħra. Fiskiet jibdew il-mistoqsijiet, l-inċertezzi u l-biżat ta' min f'daqqa waħda sab ruħu bta' fuq u senduq u barra minn daru mingħajr ma jaf meta jew jekk u x'se jerġa' jidħol fiha. Din kienet ir-realtà li l-ġimgħa l-oħra faċew 8 familji wara nirien li tkebsu fil-komun ta' blokka privata ta' appartamenti. Fużawk mill-quta kien hemm Stephen Vassallo. Għalina ma kienx ġas binet jaqbad, għalina kien isu parti minn ħajjitna. Qed titlaq minn quddiem għajnejna u inti dak il-ħin tħossok ħafna helpless li ma tista' tagħmel xejn. Ir-raġel spjega kif meta telqu s-servizzi tal-emerġenza u ħakem iskiet, ir-realtà bdiet tolqot lil kulħadd. So kien hemm min beda jistaqsi l-mistoqsijiet, kien hemm qatt kwid bil-qiegħda, kien hemm beda jikbi. U naħseb dak kien il-mument fejn ir-realtà tibda tolqtok, illi inti fil-5 minuti li ġejjin għandek basket ta' affarijiet li qasbis tkun taf kif għażilthom fil-verità u titmur x'imkien joħor bihom. Fil-ħajja professjonali tiegħu Stephen huwa psikoterapista. Ma TVM News qal li din l-esperjenza ġielitu jirrifletti mhux biss bħala ċittadin mill-qud iżda wkoll minn perspettiva umana. Sostna li ħafna drabi nassumu li kull min jgħaddi minn sitwazzjoni bħal din għandu alternattiva. Aħna nassumu illi kulħadd għandu residenza alternattiva, kulħadd għandu familja li jmur tajjeb magħha u nassumu li ħadd mhuwa waħdu. Iddeskriva bħala privileġġ iċ-ċans li jitkellem pubblikament, iżda irrimarka li hemm ħafna oħrajn li jgħixu kriżijiet bħal dawn fi-skiet. Aħna nesprimu il-loġiħ tagħna hemm min jitkellem, hemm min jikteb, hemm min jikbi, però hemm min joqgħod fis-silenzju. Kultant nassumu wkoll li min ma jgħid jkun għaddej okej. Mentri minn ma jgħid jkunu iktar nistgħu kan dibatu għax laqas ikollhom enerġija biex jitkellmu dwar l-loġiħ tagħhom u naħseb dawn li nsemmuhom ukoll. Stephen appella biex tiskatta diskussjoni nazzjonali dwar kif emerġenzi bħal dawn ir-rispons ma jitkejjilx biss bil-ħin li jieħdu s-servizzi tal-emerġenza biex jaslu fuq il-post, imma wkoll bl-appoġġ emozjonali u l-gwida li jingħataw il-familji mill-quta. Tal-fema li għandu jkun hemm persuni f'servizz ta' aftercare li jservu ta' pont bejn is-servizzi tal-emerġenza u dawk li jintlaqtu minn nirien fi djar privati. TVM News jinsab informat li fil-mument li l-Ministeru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet ġie informat bin-nirien li tkebsu fil-komun ta' din il-blokka privata, immedjatament beda xogħol mal-awtorità tad-djar. Saru wkoll kuntatti mal-familja fil-blokka li tirrikjedi l-aktar għajnuna fejn tidħol akkomodazzjoni temporanja.